l-Apostlu Pawlu meta kiteb lill-Korintin għalilhom hekk. Għax l-ewwel nett tajtkom dak li jien ukoll għajt kif Kristu miet għal dnubietna skont l-Iskrittura u li kien midfun u reġa' qam it-tielet jum skont l-Iskrittura u li der lil Kefa imbagħad l-12. L-ewwel nett għalilhom. X'kien l-ewwel ħaġa li għattilkom? X'inhu l-aktar importanti fil-fidi Kristjana? Ħafna huma l-affarijiet li huma importanti. L-Iskrittura kollha hija importanti. It-tagħlim tal-Iskrittura huwa kollu importanti. Imma l-ewwel fuq kollox l-ewwel nett x'inhu? Il-Vanġelu. Il-Vanġelu x'inhu? Li Kristu miet għal dnubietna skont l-Iskrittura kien midfun u fit-tielet jum qam skont l-Iskrittura. U fil-ħobs u fl-inbit li se naqsmu, il-ħobs ifakkarna fil-ġisem ta' Kristu li l-ibjan etern tal-Alla sar tassew bniedem bħalna. U li dak il-bniedem miet fuq is-salib. L-inbit li se nixorbu jfakkarna li Kristu xerred demmu bit-tpattija għal dnubietna. Bniedem tassew fuq post reali, fuq salib tal-injam, b'imsiemer tal-ħadid, Kristu kien imdender mal-għowda. Mhux għad-dnubiet tiegħu, għax ma kellu l-ebda wieħed. Kristu huwa innoċenti, perfett, pur. Ma għamel l-ebda dnub. Għaliex mela miet? Għad-dnubiet ta' ħadd ieħor. Għad-dnubiet tagħna jekk aħna nemmnu fih. Kristu miet għal dnubietna skont l-Iskrittura. Dak huwa l-qalba tal-Evanġelju. Għax l-Iskrittura hekk kienet tipprofetizza illi l-qaddej tal-Alla kellu ibati, imut, bit-tpattija għal dnubiet tal-poplu. Ma dak mhux l-Evanġelju kollu. Alla ħares dak kien il-messaġġ tagħna, Alla ħares kien dak biss il-messaġġ tagħna għax fost in-nies tad-dinja kollha aħna konna nkunu ta' min jitħassarna. Ta' li għaliex? X'jiswa temmen f'Salvatur mejjed? Jekk il-ġisem u l-Adam ta' Kristu baqgħu ġo dak il-qabar, bħalma huma l-Adam tal-mexxejja u tal-dawk li bdew ir-reliġjonijiet il-kbar l-oħra tad-dinja. Mur, il-qabar tagħhom hawn qiegħed magħna. Imma l-qabar li hemm ta' Ġerusalemm fejn tpoġġa Kristu meta marru 3 ijiem wara sabuh vojt. Vojt? Għax Kristu qam mill-mewt u der lil Kefa għall-apostli darba minnhom 500 persuna f'daqqa u tuhom provi infallibbli li hu tassew qam. Ġesu Kristu hu ħaj u kien imtella s-sema u qiegħed fil-lemin tal-missier jinterċiedi għalina li nemmnu fih. U Kristu riġa' ġej ukoll biex jilqana magħna. Aħna li jemminna l-Evanġelju, aħna illi nemmnu li Kristu miet għal dnubietna u li Kristu wkoll kien midfun u qam minn bejn l-imwiet. Aħna nemmnu f'Salvatur ħaj. Amen.